Qabel konna kienu għalunna illi 75 cents iservi kwindo ta' tuwabert bejn u għetu iħor, mentri issa mux jekk. Issa għafissa, issa jekk inti għandek bżon just one stop, un bat iġed bat ximkien iħor biex tamel connection, għallura għandek 75 cents u 75 cents. Flajt sarrabat, minħattar sarrabat fil kif tittu għautu, għax inżil klura b'numru iħor, għallura għedet u 75 cents. This is not fair, no. Dan serq fil-wiċ. Ġifiri dina, serqa pulikta pulikta. Ma darin xilli għafer, għax għallura daqs akkużajta tal-linja jena, għax għet nħallas kull darba doppju. Mel qabel konna moqdi jinsew, għax b'wan 50 konna nduru Malta kolla. Issa mux tal-li għas nduru Malta kolla, tal-li laqas nistaw morru sal-post tal-axħar li vidu morru, għax tittaħelwa 50 oħra, 75 cents oħra. Issa zgur me qabel laxtu sa tal-linja, sfortunatamentu.